Il-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Grupp ta' Azzjoni Lokali Majistral iffirmaw 9 ftehimiet li se jaraw it-tnedija ta' proġetti li se jsiru f'diversi kolleġġi fil-Majistral ta' Malta. L-anaħħari ta' dawn il-proġetti se jkun li jmexxu l-aġenda l-ħadra fl-iskejjel. Fil-fatt il-proġetti jvarjaw minn żoni rikreattivi ħodor u tħaddir tal-ambjent fl-iskejjel għal tisħiħ fl-edukazzjoni agrarja sostenibbli u ġonna vertikali. B'hekk se jkunu l-Iskola Primarja tal-Baħrija, in-Naxxar Induction Hub, l-Iskola Primarja tal-Mellieħa, iż-żewġ skejjel sekondarji tal-Mosta, l-Iskola Medja tan-Naxxar, l-Iskola Primarja tal-Imġar, l-Iskola Primarja tas-Siġġiewi u l-Iskola Primarja ta' San Pawl il-Baħar li se jibbenefikaw minn dawn il-proġetti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana qalet li dawn il-proġetti tresqu l-qudiem mit-tmexxija tal-kulleġġi biex ikomplu jippromovu l-iżvilupp sostenibbli fil-waqt li huma wkoll proġetti ambjentalment importanti għall-iskejjel. Qed ukoll naraw kif nagħtu l-importanza li jistħoqilha din l-aġenda anke fl-iskejjel tagħna fost l-istudenti tagħna u wkoll ikollna dawn it-tip ta' proġetti fl-iskejjel tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi irrimarka dan l-investiment li tiġi finanzjat minn fondi Ewropej u li b'kollox jinvolvi 100,000 euro. Numru ta' skejjel qegħdin jibbenefikaw minn fondi tal-Unjoni Ewropea bis-saħħa tal-programm Leader. Dawn l-iskejjel se jkunu qegħdin jagħmlu proġetti biex iseħħu l-iskejjel iħaddru aktar l-ambjent f'dik l-iskola kif ukoll iqarbu l-itfal lejn in-natura. Is-Sur Eman Vella tkellem dwar kif il-Grupp ta' Azzjoni Lokali Majistral qed jidħol fl-iskejjel fir-Reġjun tal-Majistral bi proġetti li jinvolvu l-istudenti b'opportunità li jitalmu, jaħdmu u jilagħbu f'ambjent fejn ikun hemm in-natura magħhom. Għalina sodisfazzjon kbir biex it-tfal u liedna li huma l-ġenerazzjoni futura jibbenefikaw minn proġetti fl-iskejjel tagħhom biex jifhmu aktar l-ambjent kif għandhom jieħdu ħsiebu, kif għandhom itejbu anke issues bħal tibdil fil-klima